fuq il-Passi ta' Vassalli huwa l-isem tal-ktieb il-ġdid li ġie mniedi l-ġimgħa filgħaxija fil-Palazz ta' San Anton. L-460 paġna ta' dan il-ktieb jiġbru fihom 36 kontribuzzjoni minn riċerkaturi fl-oqsma tal-Malti, kif ukoll studjużi tal-istorja ta' Malta li jitfgħu dawl ġdid fuq Mikiel Anton Vassalli. Kif ukoll insibu qatt sabiħ ta' ritratti ta' dokumenti u riproduzzjoni bil-kulur ta' ktejjeb rari u ftit magħruf tal-alfabeto Malteżi. Dan il-ktieb huwa pubblikazzjoni tal-Klabb Kodba Maltin flimkien mal-Akkademja tal-Malti. Matul is-serata ta' tnedija nqraw siltiet mill-kitbiet ta' Vassalli minn Manuel Mifsud u saru wkoll diskorsi minn Franz Ċappara, Lijim Gawċi u Lorenz Kakija. Fl-istess okkażjoni il-President Mary Louise Kolejro Preka kixfet lapita kommemorattiva sabiex jitfakkar eluq il-190 sena mill-mewt ta' Missier Lilsin Malti. Din il-lapita twaħlet qrib iċ-ċelel li jinsabu fil-Palazz ta' San Anton, fejn huwa maħsub li nżamm arrestat Vassalli wara li ħareġ mill-belt fi żmien l-imblokk tal-Franċiżi. Dan il-ktieb għandu jkun f'idejn l-istudjużi tal-Malti kif ukoll dawk kollha li għandhom għal qalbhom l-istorja ta' pajjiżna.